Huwa stmat li kull jum jinħtieġu mal-10,000 euro biex id-dar tal-Providenza fis-Siġġiewi tkompli toffri s-servizzi tagħha lil madwar 98 persuna b'diżabilità li jinsabu residenti fiha. Bħalma jsir kull sena nhar l-ewwel ta' Jannar f'nofsinhar bdiet xandira televiżiva fuq l-istazzjonijiet kollha televiżivi ewlenin f'pajjiżna, inkluż fuq l-istazzjon 1, bilan li jinġabru fondi għal din id-dar. Il-maratona qed tittella mill-RTK for Charity flimkien mal-Bank APS u wkoll bis-sem ta' madwar 500 volunteer. Hija appuntament għal kull sena, hija għal kawża vera nobli, bħalma nafu aħna hawnhekk qed isir ħafna ġid ma' persuni li huma għandhom diżabilità. Bħalma ngħinu azzjendi oħra u affarijiet oħra nħossuna wkoll fil-ħtieġa li ngħinu anke lil diddar li tagħmel tanġi tal-popolazzjoni Maltija. Opportunità tajba għal Maltin biex jagħtu id-donazzjoni tagħhom lid-dar. Matul il-ġurnata żaru l-maratona bosta persuni distinti fosthom il-President ta' Malta George Abela, il-Prim Ministru Lawrence Gonzi u l-Kap tal-Oppożizzjoni u mexxej Laburista Joseph Muscat u Martu Michel. Joseph Muscat iddeskriva lid-dar tal-Providenza bħala istituzzjoni nazzjonali fejn kulħadd għandu semm minnha grazzi għad-donazzjoni li jkun qed jagħmel. Tkellem fuq il-kunċett ta' djar residenzjali fil-komunità u insista li pajjiżna għandu jimxi f'din id-direzzjoni. That's the way forward. Naħseb jinkommess li dik hija triq il-qudiem li kemm jista' jkollna aktar djar żgħar għal persuni b'abiltajiet differenti fil-komunità. Mart il-mexxej Laburista Michel Muscat semmit kif id-dar tal-Providenza għal snin twal serħet ras il-ġenituri li hemm min jieħu ħsieb ta' wliedhom ġala darba huma jiġu neqsin. Kuljum ukoll jitwildu li ġodda li forsi eventwalment għad ikollhom ukoll bżonn ta' residenza tipika bħala hawnhekk jew forsi anke fid-djar ġodda, imma għal dik il-familja li ssib dak il-wens tkun tfisser ħafna. Il-maratona tibqa' dejja sa nofs il-lejl bid-donazzjonijiet jintlaqgħu kemm fid-dar tal-Providenza stess, fl-istudios tal-RTK fil-Bla tal-Bajda, kif ukoll permezz tat-telefon u l-SMS fuq in-numri li qed jidhru fuq l-iskrin. U stmat illi ma' 70 artist bejn lokali u barrani taw ukoll xogħlijiet tagħhom tal-arti biex ikunu irkantati b'mod elettroniku bil-flus kollha miġbura imorru bris id-dar tal-Providenza.